انتي انjoran ta' ċuċ bizella ta' min illi t-wurtin ħasel flawrina ta' zwimel illi tkun immarinata bid-dem tal-ġriden per eżempju. Il-knisja hija mibnija fuq materializmu, diamanti, debijiet, dan mhuwiex kompatibbli ma' tagħlim ta' Kristu. Fix-xandir tiegħek tara xi tip ta' vokazzjoni? Nara missjoni, mhux vokazzjoni. Qed irid nagħmel programm dwar il-ħara u l-bewle. Qed lu għax ħadd ma jitkellem dwar il-ħara u l-bewle. U ħaġa essenzjali. Dik ikun kollha nagħmel sondaġġ hawnhekk biex il-bieħ tan-nies jiddejqu l-bjekk. Emi jikollu jgħu taħras li għal tħet jahraw. Għaxko għen nitkellem fuq il-divorzju, kienem da' zibel ta' Monsignor, may he rest in peace in hell, inti bieċaħara xtaħmel, timsaħ sonu mok tiflaċċjaħ. And that's what I feel about this creature. Wieħed jista' jiggradwa minn biżella għal per eżempju dullija. Jekk imbagħad għax għandek il-flus tirranġa mal-awtorità tal-ippjanar korrotta, ineffiċjenti, imnezza minn kull professjonalità, jitqulek waqt li jkunu qed ibossu blintina tagħhom. Morħodu f'sormu. Qed tistupra l-arja friska li għandna għamu ntun. Great opera, Adele. La vita cosmico universali transcendentali daku emi benzina. Mala tlaqna